Inselmulkom u nawguralkom lejla mill-isbaħ hawn magħna fil-Palazz tal-Verdala mibni mill-Gran Mastru Hugh Luben de Verdal. Qed nassistu għal festin karnivalesk moti mill-istess Gran Mastru preżenti. Il-mistiedna huma libsin kostumi karnivaleski minn epoki differenti. U hawn fosthom min hu magħruf l-aktar għall-leħen sabiħ u differenti tagħhom. Qed nirreferi għal mużiko jew inkella aħjar kastrat li għadhom kif taw esibizzjoni mill-isbaħ. Huwa fatt li fi żmien il-kavallieri kien hawn numru ta' kastrati f'Malta. U tanna fuq għaliex Giovanni Bonello sab fir-riċerka tiegħu li kien hawn madwar 30 kastrat. Wieħed minnhom tan-nisel Malti bl-isem ta' Giuseppe Falzon. Tanna fuq biss għaliex instabet littra li Giuseppe Falzon kien bagħat li Gran Mastru Emanuel de Rohan Bolduc. Ittra manuskritt li tiswa deb il-karta. Giuseppe Falzon, għaddejjum li tal-Altezza Serenissima tiegħek bil-qima kollha jesponi li billi l-kappella mużikali ta' Knisja Maġġuri ta' San Ġwan tinstab minn arbuċi ta' kontralto billi ma nstabx kantant simili. Jiena diġà tajt is-servizzi tiegħi bħala kontralto fl-istess kappella għal madwar 3 snin. Għalhekk nitlob lill-Altezza Serenissima tiegħek biex tordna li jiena nerġa' nkun ammess fis-servizz tal-istess kappella fil-kwalità ta' kontralto bis-salarju ta' 15-il skut kif soltu jitħallsu kantanti oħra Maltin. Illum 14 ta' Jannar 1792. Inħallu issa Giuseppe Falzon u naraw għaliex kien idea aċċettabbli li raġel ikun kastrat biex leħnu jibqa' bħal ta' tifel u jilħaq noti għolja aktar minn ta' sopran. Għaliex il-ġenituri kienu jħallu li tifel tagħhom jgħaddi minn dan kollu. Naraw. Imma, Sinjore, jekk it-tifel tiegħek għandu vuċi ta' għolja ma ta' jkanta xi għanja, allura żgur nistgħu nagħmluh biex isir mużiku. Dak iż-żmien kienu jisaw il-kelma mużiko miflok ewnuku jew kastrat li għandhom ħosta xejn dispreċattiv. Issa il-kliem ewnuku u kastrat xorta kienu jintużaw issa f'ċertu ċirkustanzi partikolari biss. Jien għandi 8 tfal. Imna alla nsib xogħol insefter kemm jien u kemm il-mara għax kieku għajdli kif irridu rrabuhom. Imma jekk iż-żgħir isir mużiku, x'ifisser? Ifisser li f'4 snin jista' jiġi impjegat mill-konkatedral u jibda jkollu rikjesti biex ikanta fis-salotti tas-sinjuri u jibda jagħmel flus kemm irid. Min jaf kemm tallas dak bazzati, dak li kanta llum.
Kull ma jrid isir, jiġi miegħi f'Napoli u minn hemm f'idejja. Allura jekk tieħdu miegħek Napoli biex isir mużiku. X'jiġri kif? Gennaro, caro, ti devo parlare. In un minuto, signor Lucrezia, in un minuto. Ci vediamo, cara. Kem kien jilħaqlu Gennaro Naplitan. Għaliex l-operazzjoni tal-kastrati kienet issir f'Napli. U kienet industrija mtaqsa mhux ħażin għax kienu jieħdu tfal mill-Ewropa kollha biex jagħmlu l-operazzjoni. F'Ruma biss kien hemm madwar 200 kastrat. Kollha mħallsa tajjeb. Ħafna minnhom kienu jkantaw fil-Kappella Sistina. Vedi, signore, aħna f'Napoli għandna klinika mill-aqwa. Klinika u bil-mediku? Tista' serraħ rasek. Għandna nies serji. Dawn in-nies marġa u li ħadmu taħtu kull tipu ta' mediku. U għandhom ħafna esperjenza. Imma x'jiġri? Kif isir mużiku? Hemm 3 tipu ta' intervento. Fl-ewwel wieħed jinqata' kollox. Kollox? Iva, ċertu ċirkostanzi isir hekk biex it-tifel isir mużiku żgur. Imbagħad hemm intervent ieħor fejn jitafġu jew jinqataw il-boros. Il-boros biss. Hemm ukoll it-tielet intervento, dak sempliċi u l-aħjar. U tret intervent u li jew jinqataw, jew jingħalqu n-nerfituri li bihom tifel isir raġel u jkun jista' jipproduċi. Imma din trid tisseħħ qabel il-pubertà, qabel ma t-tifel ikun jista' jipproduċi. Li jiġriju. Li bit-tubi magħluqa, il-pubertà ma sseħħx kif suppost. U l-leħen jibqa' ta' tifel. Għaliex il-kordi fokali ma jisviluppawx kif jisviluppaw meta tifel isir raġel. U ma' żmien ta' xi 16-il sena ikollu leħen verament anġelika li tġiblu ħafna flus. Issa mhux minn dejjem kien isir hekk. Kien hemm kastrati li xorta kienu jispiċċaw bla xogħol. Tanna fuq mill-litra ta' Francesco Pazzati li għalkemm f'sositu kien popolari, xorta spiċċa ħażin. Litra turi tpatija kbira. Eminentissimo Signore, Francesco Pezzati unico, li servjent tal-Altezza Serenissima tiegħu. Umilment jisponi kif xi jimilu tneħħil is-salarju tal-mużika servita fil-Knisja Konventwali ta' San Ġwan. Għalhekk inqalqal mit-tjubija tal-eminenza tiegħek li tolbok tikkonċedili kamra fil-kamarata minn ħlas ta' kera li jkun ta' serħan kbir minħabba li spiċċajt mingħajr in-neċessitajiet biex insostni li l-nifsi. Ikram Mastru Gregorio Carraffa ħena l-Pazzati u offirlu kamra fil-kamrata ta' Giuseppe Borg. Dan ifisser illi xorta spiċċa fil-faqar Pazzati għax spiċċa jittallab, kellu jittallab għal-post fejn joqgħod. Imma insomma, sa naraw x'kien għaddej bejn dal-missier u n-Naplitan u x'qed jippjanaw għat-tifel li ħajgħaddi minn esperjenza xejn sabiħa. U biex isir dan li qed tajt int, min jaf kemm sa jweġġa, Għandna neħdu ħsieb. 4 ġuventur iżommuh biex ma jiċċaqlax u biex ma jagħmilx ħsara lilu nnifsu. Ġeneralment il-pazjenti nkunu tajniju xi ftit tax-xorb biex ikunu mawda u ma jkunux jafu x'qed jiġri eżatt. Biss dejjem ikun hemm xi ftit tal-uġieħ. Wara però hemm it-tajjeb jibda jgħix ħajja ta' sinjur. Isma' m'hemmx il-biża' li jiżvina u xu jmut. U ma tarax, hawn tawnt mużiku f'Malta u l-Ewropa kollha. Aħna nista' minn Afdana. Afdani, nalliflek fuq il-familja tiegħi kollha. U aħna ħanamlulu t-tielet waħda tat-tubi biex ikun jista' jibqa' jgħix ħajja tajba. Kollu sew, ma jiena smajt li l-Knisja xemmi favur dan it-tip ta' xettilju. Intervento. Ħares. Il-Knisja tikkundanna dan l-intervento bil-fom, iżda l-fatti jurru mod ieħor. Ara kemm hawn kantanti bil-vulċi Anġelika jaħdmu mal-Knisja stess. Sansitra mqabda biex ikantaw fil-knejjes bil-kardinali biex jisebbu l-funzjoni bil-vuċi tagħhom. Il-Kappella Sistina mimlija bihom.
Minn daqshekk sewa qed tajt veru. Jekk il-qoddim xi ħadd jistaqsi xi ħaġa, kull ma trid tagħmel hu li tgħid li kien hekk mit-twelid. Imma dan kulħadd jaf li mhux veru, mhux Kif jistgħu jgħidu? Tikkonfondix. Din ir-risposta tissodisfhom. Fintek. Kif se nagħmlu? Jekk inti taqbel, jiena nibda nagħmel l-arranġamenti in Italja. Tajjeb, ma stenna, x'issa qed naħseb jien. Għax biex nagħmlu dan li qed tgħid int, ara kemm irid noħroġ flus jien. Jiena sempliċi għaddej sieħbi ta'. Signora mio, non c'è nessun problema. Ħalli f'idejja biex inħallas l-ispejjeż kollha tal-interventu. Se noħroġhom jiena kollha minn buti. Biss però nagħmlu ftehim biex jiena nkun l-unika rappreżentant tat-tifel. U aħna l-familja. U jien, x'nieħdu? Naturalmente, inti tieħu sem ta' kull darba li jintalab akkantare. U jekk ikun fil-konkatedral jew fil-katedral, aħjar. Signore, se ssir un signore! Mela nagħmlu kitba u qoddim il-manifk. U il-manifk ħallsu inti kollu xek. Ekko, perfetto. Ma stenni minn toppieħor, Il-mara s-sanabad ngħidilha. Dika naf kif nirranġawha. Għedilla li jina medico napoletano. Ġiba fl-appartamento tiegħi fi strada Mezzodi bit-tifel u ngħidula li għandu bżonn intervento u li aħna soċjetà di karità u li dan se nagħmluh għal ġid tal-pikkolo fil-wolo. Naċċertak li naf x'qed nagħmel, Signore mio. Kollox. Bat fuq kollox jien ma tafx. U jsir li ngħid jien mela mmeċċu. Kollox sewwa. Fidejja mela. Biss kien jiġri li ftit minn dawn il-kastrati kien jirnexxilhom jiksbu fama kbira bħal ngħidu aħna Farinelli, Crescantini u Caffarelli. Issa il-prezz li kienu jkollhom iħallsu ħafna minnhom għall-lejba tal-ġenituri tagħhom kienu li mhux ħażin. Ħafna minnhom kienu jispiċċaw jittalbu l-għajnuna. Allura nistgħilkom issaqsu u dawn x'kienu jagħmlu fejn tidħol l-imħabba. Dawk li l-kastrazzjoni tagħhom ma kienetx aggressiva imma sempliċi, jiġifieri fejn sempliċiment jingħalqu jew jinqataw in-nervituri tar-riproduzzjoni. Allura kellhom ħajja sesswali attiva mhux ħażin. Ħafna minnhom kienu jispiċċaw jgħixu ħajja xellerata. Forsi bħala tpatija l-fatt li ma jistax ikollhom tfal. Uħud minnhom kienu popolari f'dan il-qasam daqskemm kienu popolari bħala kantanti. In-nisa nobli miż-żewġa li kienu jkunu weħedhom id-dar għal ġranet sħaħ kienu jkollhom relazzjonijiet magħhom u dan kien fatt magħruf. Infatti, ħafna minnhom kienu qed jagħmlu isem ħażin il-kastrati in ġenerali, inkluż dawk f'Malta. U l-kastrati ma kinux jiġbdu l-attenzjoni tan-nisa nobli miż-żewġa biss. Fejn ħsib li ħataħrabli? Ma nafx, rrid naħrablek? Ħsib li forsi mussier nixxi naqbdek? Le, rridtek taqbadni. Rridni naqbdek. U x'jiġri wara naqbdek? Taġobni l-idea. Inħallu l-maħbubin jimirħu fost is-siġar tal-Verdala. Immorru lura fis-żmien, immorru fl-aħħar tal-ġraja tagħna, immorru għall-bidu ta' dan kollu. Min kien l-ewwel kastrat li kellna f'Malta? Fost il-manuskritti titri miktuba mill-kastrati, insibu tik miktuba mill-ewwel kastrat li kellna f'Malta. Dan kien jismu Pietro Angelo, magħruf bħala Scarpello illa għaliex l-operazzjoni tal-kastrati kienet issir bl-iskarpello. Dan kien mitħla sew tal-Gramastru Huluben de Verdal li bena dan l-istess palazz. Bismillah ta' ftit ta' żmien, Pietro Angelo spiċċa wkoll jikteb
biex jittallab lajnuna mant il-Gran Mastru Verdala. Illustrissimu u Reverendissimu Sinjur Pietro Angelo imlaqqam l-iskarpell, mużiċista tal-Illustrissima Sinjorija tiegħek, bl-umiltà kollha jesponi li billi kien ta' pjaċir għalik fil-buskett jitolbok tagħtih pensjoni biex ikun jista' jkompli ikun ta' servizz għall-Illustrissima Sinjorija tiegħek waqt li jitlob lill-Alla biex jagħtik ħajja twila. Għandu raġun. Nizzel. Ibatlu din risposta. Il-Gran Mastru tal-Isptar ta' Ġerusalem jilqa' din it-talba u jagħti il-pensjoni. Illum, it-tieni jum tal-Lulju 1585. Bdejna bil-festa tal-Karnival ġewwa l-Verdala u spiċċejna naraw min kien l-ewwel kastrat li kellna f'Malta. Dawn huma ftit mill-ħafna stejjer tal-ġrajiet li għaddew minnhom il-kastrati li kienu tant meqjuma u popolari mal-udjenza. Meta wieħed joqgħod jaħseb. Il-Knisja wkoll labet ir-rwol ftin nitrawwa li setet wassal għal depressjoni. Il-missieru l-om x'kienu jaħsbu wara li t-tifel tagħhom jgħaddi minn dan kollu? U l-kastrat innifsu x'kien iħoss? Għalkemm ma kienx deċiżjoni tal-kastrat ewnuku jew mużiko, is-soċjetà kienet tagħmel minn kollox biex tiċafulhom. Issa ftit kienu dawk li baqgħu popolari maż-żmien. Ovvjament il-kastrati ma tomx jesistu u l-aħħar kastrat miet fis-sena 1922. Sa seklu ieħor il-kastrati kienu għadhom jesistu. Inkredibbli.